Nilqasem jakolla ta' RTK 103 għall-ewwel programm minn din is-sensiela ġdida l-intervista miegħi Fredrik Żammid. Kull ġimgħa f'dan il-ħin ħanibdew niltaqgħu ma' personalitajiet ħansiru nafuhom aktar mill-viċin u xi affarijiet kurjużi mhux ħajkunu qed jonqsu. Għal dan l-ewwel programm miegħi bi pjaċir Marjella Paċej għaxa u r-raġel tagħha l-Majestro George De Bono. Kif intom? Mhux ħażin tanti. Għaddejn. U inti kif inti? Jina rajt, iċi ta' din l-avventura ġdida r-ritorn tiegħi fuq ir-radju wara erba snin. Għadkom storja twila warajkom u il-mużika kienet dik li laqgħatkom, le? Ekku, aħna tajna l-ewwel nies jimbdejt nikkanta fil-1970, ġifieri 53 sena ilu. George kien jikanta wkoll. Iva, ecco, fil-festivals, eżattament, fil-festivals, jien kelli 12, George kellu 14. Dejjem konna nafu l-xurxin, pero qatt ma kelli l-impressjoni ħa nispiċċa noħroġ miegħu. George ta' kisbmin kien, mhux jiena, jien ta' kisbmin konta, jien ta' kisbmin jien konta ringa ħa ngħidu hekk, issa qlibna qisna, in-number 10 dejjem hemm irid jibqa' għax ma jagħtux imma taqa' jimqaleb law taqa. Imma konna l-taqaw fil-festivals ovvjament, barqat ma kena l-impressjoni se nibdew noħorġu fl-imkien. U mbagħad tlajt l-Ingilterra, għamilt tletxun istudjament, kif ġejt lura. Qabel ma tlaqt l-Ingilterra biex għamilt l-eżami biex tħalt fil-kulleġġ, kien għamil il-kanzonetti u kellu tipo ta' kizmi hemm kiex hawn professional studios li għawillu. U kien għamilli. Rituri. Jimmiksjam l-nuħu. U kollu xlef konna, meta U naħseb meta ġejt lura kien bir-rankatura li għajli. Dawk it-tletxur, George, ħassejt in-nuqqas tagħha x'kienet. Fim aħna konna l-taqgħu regolari, għax konna l-taqgħu fil-festivals, peċi u konna friends u. Insomma, dejjem kien iġib dalej għan. Ġifieri ma l-ewwel. U għajt il-verità, George. Ma kont immaġina, George. Irrid li biss, għajtilu. Ma kont immaġina kħat għatta ħajtek ma Marjella. Iva, kelli ħafna ħsibijiet. Kelli ħafna ħsibijiet. Ovvjament. Fredrik, taf rinnex l-ek tamel mistoqsija li jena 44 sena għanna mizzewġin, ġifieri qed nitkellmu xi 47 sena b'kollox issa jew 46 sena b'kollox. Taf li l-mistoqsija qatt m'għamiltilu. Li għandek kif għamilt l-wint qed tara. Ġejt hawnhekk, għax tajt li ngħidu, inti llum ġejt hawn ġifieri ġejtu hawn. Dadda l-istudio ġew kontu tafuhom fil-bidu tagħhom. Jien għamilt seba' snin hawnhekk RTK, kienu seba' snin sbieħ ta' ħajti. E ngħidu hekk, bdejt off and on kien hemm programm fuq stazzjoni ieħor, off and on nippreżentaw il-kanzunetti Maltin. Kont għamilt leċuru tieqaf, imbagħad jerġgħu jiftakru fik, tagħmilt leċuru, imma l-RTK kien l-ewwel stazzjon li tani il-privileġġ biex ngħidu hekk li jiena jkoll il-programm tiegħi niftakar meta ċempilt il-Tonio Bonello dak iż-żmien. Għatlu nistan iġi volontira nagħmel programm hemmhekk. Alla ħallik minn volontira. Ejja għamil li dam il-programm. U ġejt, dak isma kien hawn Sonja Young, Susan Malvini Alla jafrela. Ġew jgħinuni ovvjament biex desk u tim hemm nafsa nafas u ma nafas, you know. Kien qabel ħafna żmien li konna nitlu bil-computers, kien desk normali. U ta' meta semma l-programm, ejja ta' ejja ħa nagħmel programm. Jiġifieri RTK kien l-ewwel stazzjon li tani vera meta mill seba' snin kif qed nagħmel. Biss f'danna programm konna rtaħat fix-xitwa konna nagħmluh live minn ġo post ta' għali. Użgur. Kien ikun hemm in-nies live kien. Għax illum illum magħluq. Illum magħluq konna nagħmlu programm kull nhar. Mill-Flower Power. Mill-Flower Power. U kien ikun hemm in-nies hemmhekk jixtru fjuri, eċċetera pjanti. U kienu jitlu fil-kafeterija. Insomma, konna nistallaw program ta' entertainment hemmhekk. Apparti minn hekk kien ikolli. Ġibu l-kantanti magħna, jien kont indoqq ilhom u nagħmel. Apparti minn hekk kelli programm ieħor kien jismu Qalb tad-Deheb mill-istudio prinċipali mill-kbir fejn kien ikolli l-udjenza. U fej kull ġimgħa kont nirċievi ittri mingħand nies fejn jinnominaw lil xi ħadd. Pereżempju waħda mill-lub ta' kienet vera 18 karat gold heart.
Nista nerġa' nsemmi ħax ukoll Magħluq kien jisponsorjani Lewis Carabot llum Magħluq u kien jagħmilli platt tal-pewter b'qalb tad-deb fin-nofs. U waħda minn dawn l-qalb tad-deb marret għand raġel qaddis George Lanney tal-Mulej. Iġifieri meta niftakar tal-affarijiet ngħid meta jsemmu l-George għax George nidem qaddis, bilfors la jismu George u x'vera. Kontu tikkompetu fil-festivals, jew ma kontux tikkompetu. Ma konniex kontra xuxi. Le, ħanajt li għaliex, għax fil-festivals konna. Titajta jent? No, le, jent. Ċerjeli. Fil-festivals ta' kismin kien ikun għaw tlet sections, mux bħallum. Ikun għaw visibilju ta' sections u kullħat jirbaħ. Ta' kismin, l-ewel net kien ikun għaw anka l-eliminatorja, qabel maħna nħorġu fuq il-palk. Qabel ma nifaċċaw l-udjenza. Qabel ma inti toħroġ għal dik is-serata. Tal-udjenza kien ikun hemm eliminatorja. Allura section ta' żgħar kienet tkun section iżgħar minnik, is-section A konna ngħidula. Is-section B kont inkun jien u George Perez sentej ikbar minni kien jaqbes għas-section ta' wara. Jiġifieri għandna ħafna ritratti fej ħafna drabi konna nispiċċaw pereżempju jiena fl-ewwel posta section B u George fl-ewwel posta section C. Iġifieri li qatt ma sertajna fl-istess. Iż-żgħar ħafna drabi kien ikun hemm jew l-inkorvajja twins dak iż-żmien jew Marbex Spiteri. Jiddependi minn kien. Jiddependi bħal pereżempju fis-section tiegħi dejjem normalment konna nkunu jew jien jew Katrin Weiger jew Vanna Buġelli li llum ma tix tkanta sfortunatament. U kienet oħra il-festivals kien ikunu live tal vorja bit-trio jew kwartet. Ma konniex inkantaw ma' Becking Zana. Illum il-ġurnata kollox qed tinbidel. Ħa ngħidlek, Frederick, il-life huwa sabiħ. Xi ħaġa li ma tistax ma tistax. Arġajna ħassejna l-vibe tagħna aħna issa dal-aħħar f'mużika. Mużika mużika. Meta qed kanta ma' band ta' 45 sur. Tnin ġifieri. Orkestra qasben, ma' orkestra. Kkantati ddeleġejta minn l-arranġament. Tħossok differenza. Fil-fatt kont ħansaqsikom. Tħoss ħafna differenza me dakul. Di l-esperjenza l-iktar waħda riċenti. Ejna jdu kienem diku. Għanz il-lum biex tajtek, il-lum Fredrik. Il-lum teknoloġija tant kibri, aħna fi zminna ma kienna xej. Aħna fi zminna, għas PA Systems ma kienaw. PA Systems toddom. U ma kienux ta' xie boost. Il-lum għaw teknoloġija jimeta ma taqali għaw fil-festival. Meta tlajna għal-mużg, ġibtajn li għara u id-nej. Ħassejna li aħna mitlufin. Ma kif ħassejt għal-fat li għavvicina għawk? L-ewel, nibqa najta di nir-ingrazzja l-maestro Pola Bela li għavvicina għani biex inkanta waħda mil-kanzonetti. Kienet xi ħaġa vera meravigliuża. Eżattament, mbagħad qal li jixtieq jidderiġiha George jagħmel l-arranġament George għatlu tiċċajt qasanti għal fiha nistaqsi. Kienet esperjenza meravigliuża li kelli ħażin fil-naħa tiegħi biss li fil-Eurovision Song Contest ta' Malta, Jordi tifel għadda mis-semifinali għall-finali. U ovvjament aħna semmek xtaqna x'konna nafu li m'hemmx ċans ta' rebħ, imma aħna xtaqni li ma jiqafx fis-semifinali li għaddi sal-finali. Kienet dik il-Maltin Badal kbir, dik il-nar kien. Tal-axra ta' frar. Eżatt, eżattament. Eżatt. Aħna dak il-Maltin kollu konna ta' għali, immaġna ma' nofux għat jġri d-dar. Imma ovvjament kif ħabruħ li għaddam għal-finali, jimbdejt n-wirza b'kemm il-bambin ta' nisaxħa. L-għada għomt nisol, għatmela ħadxiri, ma' bat wara ġimgħa tiegħi nibla vuċi. U għamilt 10 ġimgħat laryngitis. Bla vuċi ta' xej, issa jien qed ngħidlek li nkanta 53 sena, xi ħaġa li qatt ma ġratli. U bellaw li parti ta' steroids, injections diretti, tobba kulħadd jgħid li iqaf, irtira minn mużika. Le, issa la wasal saw inkompli, jien naħseb li inkompli vera x jiena I'm a very strong character.
Le, issa ma naqafx. Jiġri xiġri l-bambini jgħinni. U għadni niftakartila ir-rampa l-fuq l-stage. Għadni qed inqaħqaħ. Għax l-aħħar ftit imbagħad kien taħ jisir. Immaġina tik waħdek fuq il-palk. Iġġennek. U bdejt ngħidlu bambi, please, tliet minuti rrid. Please, tħalli nix inqaħqaħ, tħalli nix inqaħ. Ħriġt ma qaħqaħx waħda. Inżilt minn fuq il-palk u ma qaħqaħx iktar. U tajt il-bambi mhux kbir. It-tnejn intom fil-mużika u għandkom żewġ subien. Ekku. Wieħed ħareġ fil-mużika. Jordi u xejn. Ta propja. Ma Jordi iktar. Jordi iktar. Iktar iktar. Titqis li Melvin illum jgħat il-Germania. Fil-fatt jgħat nisqasikom xi ħaġa. Jgħat il-Germania. Għandu ġob tajjeb ħafna x'qiegħed jagħmlu l-lodda tal-kirurġija. Pereżempju, meta tajt lodda tal-kirurġija dik li jużaw fl-operazzjonijiet jew kellha jkollok trauma f'rasek, jinnaf car accident f'qajt rasek, jagħmlu lek skal ġdida, immaġina. Illum il-ġurnata qiegħed manager, ftit ftit, ftit ftit laħaq. Qiegħed settled hemmhekk għandu dar sabiħa. Però, again, il-pjanu id-dar, għandu il-pjanu id-doq. Ma jistax, għandu ħafna s-safar jiġri l-għawul. Però, iktar Jordi li fiex. Jordi le, Jordi baqa fuq din il-linja kompletament. Baqa fuq din il-linja, eħe. Ma tinsix Jordi jgħata Malta. Ġermania, jekk inti kollok ġob daqshekk tajjeb, naqra diffiċli biex inti żżomm dawn il-gigs, ma tafx. Melvin, is-sena l-oħra żewġ jew ta' qabel. Mhux mejju li għadda, mejju ta' qabel. Ta' qabel. Żewġ is-sena karwan. Ekku, wkoll ikollkom dak tal- Eħe tal-ajruplani jew l-Aviation Museum. Li jiena meta qalilna bdejt inċifajnejja wara wid-dejja, l-Aviation Museum. Eh? X'inhu? Ħantik qatt oħra kienet tagħmel li sera, jien mhux se jkolli libsa twila, three quarters, x'inhu? U mhux sa niżewġu bil-karozzi tradizzjonali, imma sa niżewġu bil-karozzi ta' 1960. X'inhu tkun biex tgħidli? Però Melvin dejjem kien ħobbu li. Avventurus. Kulfatt kont ħa nistaqsi. Avventurus. Jekk kien hemm xi ħaġa fejn. Dak kien se kien ħajmur jew hemm il-Costa Pilot. Tistej inti u. Insomma, għala ta' Twin Towers. Ta' kismin eżatt. U dibdit bezzu, u t-tara xie xie l-ek. Aħna l-ġenituru ta' xkifnaw. Dena, nħassru l-u speċi. U għata l-kelma tan. Propja promja bħaxa għal-kelma tan. Għal-kelma ta' xaħti għor. Xaħti għor, imma somma. Pero, u xorta, għamil parachuting. Le, stena naqra, il-licenzja ta' aeroplan għandu, però private plane. Private plane. Għaxxorta ba' għasa kem ġaba. U avventurus. Melvin avventurus. Wara minħa. Ġordi, mux daqsek. Ħat minna. Għajdu forsi naqra. Zaj, li kolt me vintom, ta' jen, l-lum madnix. Imma Melvin, mux għax jivvintom. Melvin avventurus. Jiena naħseb il-ħanajtlek Fredrik, it-tfal tal-lu mux palma. Darba għamil li għada. Mux palma, għaxi t-tatek zaħir. Darba t-tela għedinaw dex, id-ni nitla, it-tela tal-fanal tal-Ġordan. U t-lajt. Tiela bil-fak, kelli fan, tawzin, tawda, xatzi. Ma kienx four-wheel drive? Għal-axħar, bieċa ġej biex indurek, bdetna. ċaċħara għamal-ismet, ċaċħara Dak għallu għajja da, għetlu mux għandu, għetlu għam dur bil-mot l-għura, għetlu għam għurru l-isfel, ta? Ek, dak l-avventuri. Nħob l-avventura Melvin. Marjella Panikuza. Il-ġorġ ta. Eni għajdu, xinxin li tħobbu. Le, ma i-Panikuza? I-Panikuza. Panikuza. Flima s-sessu. Għara. Għaxħawnek għattak kienet għajt kullur. Ideja mbirki, għax tagħmel crafts u paċenzja u blirqaqat, kollox tagħmel blirqaqat ta'. Kreativa. Sajjetti ta'. Kif tinqara problema, tibda tfajjar u tajt. Sajjetti. Reġina Sajjetti. Ekk jgħidli, Reġina Sajjetti. Kalma, mhux hekk, kalma, nipprova nikkalmaj. Dibri inti pratikalment l-oppost. Għana l-ħares konna t-nej l-istess. Imma l-problema i. Għax kikunna ribatna maras. Il-problema i. Uċa u batna li xejru xejru. Il-problema i li kif jiena inkun rit naġġel ħalli
Una raħlilu b'dik il-kalma kolla. L-umma tanċ għadni kalma. Le, l-umma tanċ. U jimma t-nix taqsek taqsek rrit naġġel. Bdejna resplu xuxin. Xin jina naf li rrit namel 10 affarijiet f'10 minuti. Una raħlilu b'dik il-kalma kolla. Iktar taqbis li. Ejju, u naqra fuq tijak. Ma tanċ li. Efim, l-kalma nemmen fija li taħt kalma. U t-prova tara, t-kwieta għalli kif tara, kif tara, dik nemmen fija. Nishtiq li kompa. Ma li ġed dak il-ħin. Iva tini xa dak il-ħin. Imma tak ta' fari xa tijajt l-kek, għax jinsa li meta jkun irritu, ġettu dak il-ħin jkun irritu. Għax da' sekk imma ta'. Ċitar ban il-rekordja. Inti xa ħagġi ktar. Semmejna il-Melvin, il-fat li tela' jiex barra, kif ħattuwa? Għassajtuwa? Għalbidu għiva. Għassajtuwa. L-ewel ma mar l-Ingilterra kien jaħdem ma l-NHS. Kellu ġob tajjeb ukoll hemmhekk u mbagħad iddeċċita li jmur il-Ġermanja. Ġermanja kellu l-problema tal-lingwa. Illum il-ġurnata kemm hu kemm il-mara tiegħu għandhom Ġermaniż perfett. Ma tistax le. All right, illum il-Ġermaniż laqas għadhom bħal qabel jitkellmu bil-Ġermaniż biss. Issib ħafna Ġermaniż. Kien għadu bidu u ma tafa fuq ġob. Di mur idu fl-Europa. Ma kienx għadu kien manager, ma kien section manager. Għandu l-Inglis fluenti ħafna. Allora speċi jazlu lilu biex anka u imaxxilhom l-affari ġol l-Europa jkun hemm laqat kien jibgħatu lilu. Fil-fatt kienet il-problema tiegħu illi tant kien jisifer ġieli sifer tajbtejt li tafġimgħa. Li jum batalja. Jamillek xi ħames snin hekk. Allura mbagħad kien se jkun hemm iktar vacancies, baqa' jitlab il-mod il-mod, illum għandu tim taħtu illi jsifer, mhux ma jsifirx, imma darba kultant. Imma ċertu affarijiet li jkunu vera importanti. Bħala ġenituri kuntenti b'dak li kiseb hux hekk. Ħafna. Nirringrazzja l-Alla li mar il-Ġermanja u mhux xi pajjiż li il-bot, għax kien hemm żmien li kien qed jaspira l Dubai, Dubai storja differenti. Dubai hu l-Australja. You know, Dubai il-bot. Imma at least il-Ġermanja sa tgħinos kun hemm, ma tax. Kontu tafu ma' żmien li il-futur tiegħu ma kienx. Kien dejjem ta' jattakka l-barra, kien dejjem jattakka l-barra iva. Melvin dejjem kien akademiku ħafna, ara Jordi. Jordi iktar, kif taqbad tgħid, tekniku. Jordi iktar tekniku. Jien nagħtaf x'ngħid Fredrik, kien kapaċi li jsib triqtu waħdu. Mhux faċli tmur barra m'għandek il-ħadd. Dażgur. Issib ġob. Jien ngħidu hekk tamma saba wkoll imma saba. Imma sab titriq waħdu. U hekk ried, jien meta l-ewwel darba li sifer waħdu. Għal isej l-Ingilterra da ta. Għetlu jgħu, mu. Ma konna, nafu xej. Ma xinġilura għalli suqta, tu fej suqti. Għalli tlaħt Skotlandi, għalli xkelli meeting. Interfu għafna drabi tfaltana. Għetlu għalli għrek, ma jgħidlekx. Wara jgħidlek, biex intililek ma jżommok. Ma lilek, ma jżommok stens. Għalek ma jgħidlek. Sej l-Ingilterra, saqal Skotland minn Londra. Għalija kienet xi ħaġa. Il-faċilità tal-mobile. It-tnej li huma ħafna drabi jgħidulna wara li jagħmluh l-oġġett. Jafu li jinkwita ħafna, jinkwita Fredrik. U speċjalment Melvin jagħmilha. U ħafna drabi laqas inkun naf minnu, nkun naf jum minn għand il-mara. Bad ngħidlu iva, gustu samiltek. Mela jien ma tlekx jgħidli. Min ma tlekx. Kun jaf li ma qallekx. U mhux ovvja li jkun. Possibbli ma tlekx ngħidlu kieku għad li taħseb li mhux sa ninkwita ma ngħidlekx. Ma jgħidilni x'għan ngħidlek għaliex. Għax hu ma jkunx irid konfrontazzjoni. Ekku, u forsi ma jridx ovvjament. U ma tantx outspoken ta' bħali. Imma ħabba konfrontazzjoni. Melvin juhu għara George, Jordi. Kważi jekk qegħdi. Jordi ktardi. Perfett. U ma ngħidlek iktar minn di. Fil-fatt ġieli naħbtu ras mara sax għandna tnej l-istess karatru perfett. U jien ispiċċa referi. Jiena naġġel, però naġġel se ċertu punt, naħsibhom l-affarijiet.
Pero naġġel iktar minn George, jena jidwek. Imma George mhux jaġġel Spitfire. Jina din niftakar il-papa kien jgħid li binti il-qattusa ġilija friħom ja tjamel u tija kien peċ bċin mhux ħażin kien jgħid li. Għadni niftakru jgħidha dik. Imma Jordi babli ħafna għandu natural tal-ġen. Pro jaġġel. Dik hija xi ħaġa li jimprovaw. Ġota ġiex, ġota ġiex. Aħna ġenituri. It-tnejn li huma tnejn ulidna, demna. Nixtuqhom l-aħjar. Min ma jixtiqx l-aħjar l-ulidu. Ekku. Mela, ħanieħdu pawża qasira għar-riklam li sidin is-semija tagħna jibqgħu magħna minn ftit ieħor inkoplu flimkien ma' Marjella u George. Nil-qassemeja kollha ta' RTK 103 għat-tieni parti tal-ewwel programm mill-intervista miegħi Frederick Zammit inkoplu mal-mistednin tagħna għandha l-Marjella Paċeaxa u l-Majestro George De Bono. Ħa mmorru daqsxejn xi ħaġa li jien kbirt magħha u magħha miegħi wkoll ħafna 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 oħrajn mhux jien mama. Kienet dawk ta' Blayside kienu. L-ewwel aħmar fuq l-ewwel waħda. Kienu kien hemm fuq ir-Retribution dak iż-żmien l-għażla tas-semmija u PO Box whatever 10 kienet. U jekk ma tindaqx dil-kanzunetta bruxmata dediki kuljum ma kienx tkuni. U waħda, ma' Jordi u l-oħra. Le? Mhux jien mama u se qal il-pipi tnejn ma' Melvin. Tnejn ma' Melvin. Dawk kienu ta' Blayside. All right. Mbagħad meta kont se naħroġ il-tinsix dak iż-żmien kien għadhom vinyl il-diski s-suwed ngħidlhom jiena. Kienu ta' Blayside ma kellhomx side A u side B. Meta kienet sa toħor, meta mbagħad kont se nagħmel is-CD il-festa, kienet kalla kanzunetti Maltin, kellna kanzunetti ma' Jordi bħal pereżempju l-anikber ma' nerġax, marriċ, ma' Melvin kelli Kurunelli u Ċirimelli, Malta, kelli dawn. Però mbagħad kien hemm xi ħadd tad-diski li llum għadu attiv għalli ara ma toħroġ il-diska mingħajr ma terġa' toħroġ il-mhux jien mama. U seqa l-pipi. Fil-fatt, hemm storja żgħira fuq seqa l-pipi, fil-diska, fil-vinyl, jisima' ara xi ġralu. Għaliex, l-Istazzjon Nazzjonali dak iż-żmien, insomma dullum, ma ridux kienu jafu li se toħroġ kanzunetta seqa l-pipi u rridu jibbenjaw ili. Ma ridux jidduha. Jiġri diska, id-diska ġejja minn barra u jiena naf. ċo jek nata għedha l-printing. U jena naf li diska mux sajdu u wili, u kien l-unika stazzjon dak iż-żmien. U xaħat fetaħ li għajnejja, għall-isma se jġri jek jek u għek. Għara x-sa tamil. Ktibt malajr l-għaxtak iż-żmien, x-xifex konna nibatu, għatlu in brackets, iktibli għara x-ġralu. X-ġralu se għallu bibi, x-ġralu namel. You know, s-sanħad id-diska. Għabel kont tamil 500 kopja. U jibqaw lek ma witxek 499. U l-waħda tkun żammejta tiegħek għalik. Ġifieri kien riskju kbir, kien riskju kbir. L-ewwel ma ħarġet fuq kaset dik. U mbagħad meta ħarġet il-CD kienet seqa l-pipi. Però kienu għaddew dawk is-seba' snin fej Jordi li ħaq eżatt l-età ta' Melvin meta ħariġa Melvin. Allora għamilna t-tieni verżjoni bil-vuċi ta' Jordi. U tarafhom għaliex Melvin kien jgħid mhux jien mama u qassajhom waħdu. Mentri Jordi, peress li ma kienx l-ewwel tarbija tagħna kellu lil min jisma, qatt ma qal mhux jien mama, dejjem qal mhux jien mama. B'hemmhekk tarafhom li waħda hija ta' wieħed u l-oħra hija tal-ieħor. Imma le, l-ewwel oriġinarjament kienu ta' Melvin u mbagħad wirithom Jordi. Ovvjament, is-suċċess isu baqa' dej. Okej, grazzi l-Toni Kamillejja. Eħe, dik, fil-fatt kont sa ngħidha, kifat lek l-ewwel ma ħarġet kaset, kaset konna nbijaw dulluvju konna nbijaw. U Toni għalli mar għalli madhom fjoħroġ Toni Kamilleri. Ta' ksibis ħar. Għalli mar għalli madhom fjoħroġ niskatlu mela.
Għatlu biex kuna tek tizzewġ ma tafx tibda tot il-pound shillings and pence. Għatlu mela għatlu biex nitlef xi parti ta' flus. Għalli kulħa kienu żmien il-coffee mornings niġru minna ħalo. Għalli sma minni għalli dbieħa. Għatlu tom nibza. U bis-saħħa tiegħu ħarġet it-tiskeċ. Ma ħarġet fuq kasef. Umbagħad ħarġet it-tiskeċ. Umbagħad ħarġet fuq 45 double A side, umbagħad ħarġet is-CD b'Ġordi. Interessanti wkoll li il-kanzuni ta' baqgħet popolari matul is-snin u anke sal-lum. Meta tħarsu lura, kontu qed timmaġinaw li din il-kanzunetta ħa tibqa' popolari. Ifhimni, naħseb illi number one it-tema tagħha hawnhekk tajjeb nirringrazzja ma rridx ninsiha l-mużika kienet ta' George, all right. Però il-klim kien ta' Joe Gatt, l-attur. L-attur. Għax marċin nsi. Ta' simpatiċi najdulu. Ta' simpatiċi, prosit. U ta' ero. Tibna xi erba' konsonetti. Mija, weħe, le, mhux dik biss la nikber ma nerġax. Kien kellu oħrajn. Illi it-tema tagħha marri min ma jgħidix marriċ. Mhux, sorry, marriċ kellna oħra. Min ma jgħidx mhux jien mama. Mhux jien. Kulħa anke l-kbar, kulħa le mhux jien. Għara minar ma trid, kif inti tajt muxin? L-ħra, maxin. Għar nisallu, manna kif ġej minn Medjugorje. Nisma xaħat biex jarek kuxina fuq l-aeroplan. Ikanta minn taħt l-sin, muxin. Għadina ovvjament id-dawar uċċ. Il-taqaw maħħom daw la fħadi. U, kontinuament. Għaddini iktar uktar. Kif t-tħossu, ma taħt in-nis? Le, ismani, jekk inti jekk inti public figure. Għana jgħek seħka ma joffenduk. Dik l-sa. Tu pieċi. Dimmi. Meta jgħu jizzuffet jgħu bik. Emmek le. Jgħu xaħat joffenduk. Jgħu meta missew li t-tifel, you know? Meta emmek jifaq bist. Għax mħiġ jgħek t-toffendi joffendi li li ħankun kapaċi nir-respondi. U lemma dek t-toffendi l-ħattu. Imma li rritnajt l-ek jena, jgħek stess t-toffendini, t-offendi li li ħalinkun kapaċi nir-offendik. Mux t-tweġani bit-tifel, għax wara kollox t-fall bħal-ħatti għorandi. Le, jimmin jafkam il-darba nismuħħom għaddi għaxi karrozza, mux jien, mux, nitħaq nxajri l-om jibqa għaddi. Imma bat sfortunatament jikunem minn l-lene pjajt li u għares għax ma jħuċ. Pero bat jina minna ħati għajna tifa kelli taqstaw kanzonetti sbiħ, l-iktar kanzonetta illi ma t-rikjeti xej fil-fat. Le, dija kienet tajba x ma kienx għu għra bħala. Jena għamin. U baqat u ħatibqa. U tibqa. Dik hija waħda mill-gbarnet. In a way vera tajt għax kelli taqstaw kanzonetti sbieħ, però in a way ngħid grazzi għaliex bis-saħħa tagħha n-nies baqgħu mhux kellek dak il-one hit wonder waraja bqajt għaddin dejjem bqajt għaddejja. Mal-mhux jien ma mawsi qali bibi ma waqafx bqajt għaddejja xorta waħda. Umbat liptanka fuq il-prezentazzjoni kif ta' fint, radio, television, kollox. Il-programmi ta' televizjoni kienu interessanti għax niftakarhom darba wkoll kont tara x'tivvinta minn kollox. Anke l-ismijiet, anke l-ismijiet niftakar kelli programm jismu mit-tnejn għal tlieta. U kulħadd jibgħat li l-messaġġi, imma mar m'intix qed tinduna li grammatikament ħażin mit-tnejn għal tlieta. Inti tikteb. Mit tnejn, mhux minn tnejn, minn tnejn. Konna leħi, għaliex tliet mistednin, imma l-programm jixxandar nhar ta' tnejn. Għalhekk mit tnejn għal tlieta, kienet tissupostajta mit tnejn għal tlieta. Le, apposta qiegħda għax it-tnejn jista'. Kultant titfittxhom daw. Titfittxhom biex inti iktar kif naqbad ngħid. Ġib il-kurzita. Iġib il-kurzita, kultant ġili naraw spaljanka fuq bil-boards li jkunu żbalja apposta. Ekku. Ta' biex inti ta' kemm żbali, ma' inti minar ma trid ġibitlek l-attenzjoni. Ġili. Vera bħal mi, skużani xħal fuq, bħal mi abbulanza. Abbulanza jek buha bil-maqlu. Bil-maqlu, bil-mela. Mela tara. Tara l-loġika. Ifimni, ifimni, jena naħseb l-ambulanza bil-maqlu qed nara sew issa. Marjella, sebbej ta' xidaga, ġili jaqdu miak fuq il-televizjoni bċi karatri, idej, ek dak il-fat. Le, tala xej. Ġili mort maħħom stess, jina niftakar nis-sena minnom meta ġejt kulħat jafad l-istoria tijaj ta' Turkija, kont l-ewel wahda li mort għamilt il-cosmetic surgery, jina d-dejaqni ħafna il-plastic surgery.
miex plastic surgery, hija cosmetic surgery. Jien m'għandi plastic imkien. Għax inkella jirriċiklawni, laqas jaqbili jkoll il-plastik. Le, li din sena minnhom minn erba pentos, tlita minnhom kienu jisemuni. U mort narhom kollha u tajt x'kemm tħaqt, kont nispiċċa taħt is-sid bit-taħ li kont nitħaq. Imma eħe, meta darba kien hemm serati fej weġġawni bil-klim li qalu li kien klim għalijoxen, klim pastas, tajt li kemm inti pulita, le. Imma ma nemmix li biex titħaq għandek għal fej tkun ħamallu. Tifhimni m'nix ma rridx inpoġġi fuq ruħi fuq xi pedestal, tax meta jiena tekkna u min qal x'qed taħseb ti li qiegħda fuq xi pedestal ħadd ma jista' jilħaqha. Le, imma biex titħaq u biex titċajta, m'hemm bżonn tkun oxxen, m'hemm bżonn tkun pastas, tittimma, tirrispetta di xi ħaġa li għal mitili Susan Malvejni. Għalli għafri, eżattament, jien tgħallimt ħafna minn hawnhekk minn Susan Malvejni, tgħallimt ħafna ħafna u nibqa' ngħidha dik. Kienet tajt li mar irrispetta l-udjenza li għandek qudiemek, issa wara mikrofon, television, jew kellha f'sala għandek udjenza. Irrispetta il-mentalità ta' kulħadd aħjar pass lura milli pass il qudiem. U għandha raġun. Jien qed ngħidlek minn għand Susan hawnhekk tgħallimt ħafna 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 ħafna. Li Susan dejjem konna ħbieb, I mean diffiċli biex ma tkunx ħbieb ma' Susan. Imma qalmitni ħafna, kienet tismani pereżempju mill-uffiċċju tagħha, tismani ngħid xi kelma pereżempju mhux kelma ta' pereżempju aħna konna nagħmlu ħafna request programs u konna ngħidu għal qed snina. Kienet tiġi bil-kwiet, kienet mar, mhux għal qed snina. Għal-qed snina meta talaq ħalqek u tħabbad sninek ma' xulxin. Jew għal-qed żmiena, kienet tgħid li laqqas għal-qed żmiena, għal-qed żmiena mara tqila u ħatwelled dik talaq snina, talaq żmiena, il-birthday huwa għal-qed snina. Għadna tqgħod taħseb di vera għandha raġun. Jew kellha natikom is-serata t-tajba, kienet tajt li kif tista t-tijilom is-serata t-tajba, mi jishtijak biex t-tijilom, nishtiq ilkom. Dawn huma affarijiet li l-lum ma jalmuhomx, imma li jien tallimt ħafna ħafna ħafna. Kien hemm affarijiet oħra li qalhom li Toni, hawnhekk dal-istazzjon kont inħobb għaliex jekk ikollok żball bl-imħabba jgħidulek. Pereżempju kont ngħid rigni. Hekk kont ngħid, darba sejjaħ li Toni qal li mar, mhux rigni, ridni. Għandu raġun għax ir-rida tiegħi. Imma inti la tkun qed tgħidha ma tirrealizzax li qed tgħidha ħażin. Imma jekk jiena nibqa' ma nikkorreġġikx bimħabba, mhux se tibqa' tagħmlu dak li żball. Għandek memorji żbieħ taw. Ħafna, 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 ħafna. Għandi ħafna memorji fil-fatt malli inti jgħid li żgur li niġi l-artikel. Apparti li ġejt għalik personali u kollox. Jiena fil-ġrid li rajt minn għandek. Jiena naħseb hawnhekk kien iktar family qabel. Eħe, kien ħafna, ħafna. U rajtu bidla fl-istudio, kol ġorġ tiftakarhom. Bidla kompletament. Fi żmieni kien ovvjament iktar primittiv. Iżda l-apparat ma kienx hawnhekk. Kien iktar ħafna ara kemm qed nitkellmu żmien ilu wkoll. Però kien hawn l-imħabba bejnietna. Kulħadd jgħin il-xulxin. Però kien studio, palma kienu studios ta' stazzjoni toħra. Għax fimta ġviri mhux xi ħaġa differenti jew xi ħaġa mediokri, kienet dak iż-żmien hekk kienet il-moda, illum l-affarijiet teknoloġija kemm kibret hu. Ta' qed tgħidu xi ħaġa. Illum sena oħra ikun diġà skadut. Taħt nitkellmu xi 20 sena ilu Frederick, ġifieri. Kien għadhom fil-bidu. Però għandi memorjiż bih ħafna ħafna ħafna. Għad nitkellmu fuq xi ħadd ieħor, issa m'għadux magħna Enzo Guzman. Missejt lil minn meta jnejja. Naf li kont tħanolqod xi ħaġa, x'tix niftakar. Għadni ma nistax nimmaġina li Enzo mhux magħna. U kif miet? Hija xi ħaġa li Enzo l-istess tagħni ħafna opportunitajiet. Hemm diska partikolari għalik, komu Enzo għalkemm ma kienx jaf mużika. Kien bravissimu. Però kiteb songs immemorabbli.
ninalija, ġifieri qed nitkellem issa mużikalment. Kiteb songs immemorabbli kemm b'suġġett, kemm melodiji, qed tisma' melodija, qed tisma' xi ħaġa li minut oħra tinsija. Għandu ħafna kanzunetti vera vera żbieħ. Kemm niedem li kemm ma jgħidilek ma jiddejjaqx, però kemm niedem ukoll lesli jgħin. Jekk għandek problema. Jipprova jgħin. Aħna hawnhekk nafu speċjalment jiena kien konna l-artikli kien. Kien teżaq u fommu. Jibbatlek messaġġ jemmek għandek żball. Imma mhux bħażen jew u kien jgħalmek. U kien bniedem ma jitlob lura. U kien bniedem la kemm kien jiftaħ għal-jum ta' sliema, kelma bl-Ingliż u jitkellem ma kienx jgħidha. Isman, jiena slimin soħra, pero nitkellem il-Malti, perfett. Tifim, niġifiri mnix waħda minn dawk li noqgħod naqleb. Il-fatt meta żewwixtu fid-dar tal-mama. Fid-dar tal-mama ta' sliema, eħe, u dika hemm kanzonetta fis-sewwa u fid-newwa. Illi dika konna kantajniha l-ewwel kanraqs l-ewwel kanzon ta' x'tika kien oħra bejnitna flimkien qabel ma bdejna noħorġu flimkien. Kenna kanzonetta fil-bidu tagħna fil-fatt bekk bdiet għaxu meta ġejt mill-Ingilterra ċempil jekk irriċ l-inkanta miegħu fil-folk festival lelaqas kien il-Gozo Song Festival. L-inkantaw dwett bekk imbagħad jisnaqbatna minn hemmhekk. Enzo kellu fis-sewwa u fid-newwa. U kien rebaħ il-festival, iġifieri hu qed jikkompeti kontra tagħna. U rebaħ, però xorta jiena mort, tluk ħaqek, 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 għax it-tajb m'instax tajlu ħażin, you know. U titqis oħra li Enzo ma kienx jikteb mużika biss, kien jikteb kien. Jikteb il-lirika, kanta u turu. Kellu diction perfetta. Melodija perfetta, jiba sabiħa ħafna, u kien kanta u tur, għal-kemm ma kienx mużikant. U jikteb il-mużika, imma l-melodija kien joħloqha, kien joħloqha hu. L-istess meta kien ikollu xi. Meta ġie l-ewwel darba mill-Kanada u għamel show il-disti dinha. Eżatt. Eżatt, kont supporting act tiegħu. Enzo. Vitara rispett. Ejja nibdew hawn. Enzo issu tampar ħija x'kienu fl-istess klassi flimkien. Enzo kien bnidem bravissimu. Kelma jgħidilek, eħe, pero kien joqgħod attent kif jgħidilek ukoll. Aw min kien jgħid li kien kiesaħ lejjem ma ngħidx li kien kiesaħ, kien bniedem bravo ħafna, issa jekk inti forsi jkorreġġik u inti l-korrezzjoni ma tiġ toħodha, allura tajt li hu kiesaħ dik storja differenti. Imma mbagħad kol qajd li minn għandu raġġira tiġri wara rasu. Għax jien m'għandix żgur. Hekk huwa. Tifhimni, kulħadd għandu difetti tiegħu, mis-sema l-isfel kulħadd għandu l-iżbalji tiegħu, però jiena lija. Ma ridx nemmen konti li nsegwih li sejjer lura, sejjer lura, sejjer lura. Din daqsxej diffiċli. U ma tantx joġob. Jiena dejjem ngħid laq, jiena qasli li nifsi ma noġob. Imma nso wieħed milli kont nuh pexin nisimgħu kanta. Bravo, bravo. U kien anke il-klim id-diskors tiegħu tant kien jagħmelhom minn qalbu. Eħe, għax kien bravo, kien bravo. M'hemmx kelm oħra. Jiena lija tlifna wieħed mill-ik, mhux pedestal ta', wieħed mill-ikbar pedestalli tal-kanzunetta Maltija. Għax kantanti tajbin għaw, mhux mawx. U mela mawx. Aw ħafna li ħarġu songs tajbin. Ma dan titqis li kiteb ikrimu. Kien showman. Għamel melodija hu. Qed ikantomu, qed jisprimu jhom iktar. Kellu oħra intsu, eh? Jekk ikun qed jagħti show li jiena m'nix kapaċi nagħmilha, eh? Sa ċertu punt tara kemm jiena babbli. Però mbagħad taqftal raffariet riservata. Kien jinżel għal pludjenza fil-break u hekk, hello, kif inti qed tieħu gost? U kellu memorja tal-ġenne. Kien jiftakar kulħadd. Jien ma kontx kapaċi kon ninżel insellem ħalli tajli l-ewwel kelma int u mbagħad ngħidlek miljun. Imma m'nix kapaċi niġi ngħidlek l-ewwel kelma qed tieħu pjaċi. Enzo kien kapaċi jagħmilha dik. Fis-sewwa jew fid-newwa kienet id-diska. Sewwa jew fid-newwa. Qed noqorbu l-ħin biex nifqu fl-ewwel programm. Taflettilu pjaċir. X'taqtek ġibtaw illu, imma ma ġibtix, imma nitkellmu ħaġa żgħira fuq. Barbie? Barbie dika il-baby tagħna.
il-baby tagħna kieku konna fl-instanġiba lum kont inġibha żgur. Ma kontx ħanittejja. Bdiet tibki meta ħriġna tlesqot brava. Mistax tagħmel moruddar. Issa xejn tkun moruddar. Kif daħlet f'ħajjitkom Barbie? Barbie qed nitkellmu fuq il-kelba żgħar narajniha fuq it-televiżjoni ġieli ma' Mariella Facebook. Mela Barbie kienet is-60th birthday, ir-rigal tatta meta laqgħet 60 sena minn George. Mela allura Barbie twildet f'Jannar bħali. Jien fil-15 ta' Jannar u Barbie twildet fl-24. Jiġifieri mi jiena kull sena u kull xahar jien nalaq 60 plus l-età ta' Barbie u Barbie. Issa Barbie għandha 5.5. Nigwieta x'qed tikber. Alright, kulħadd jgħid jgħodha żgħira fejn taf, you know. Barbie hija tal-ġen. Fi żmien li kont fid-depression ħarġitni minnha. Natural. Għandha natural. George, kif ġik il-ħsib? Jien ma rettix. Il-verità ngħid, jien ma rettix inħobbhom. Niġġennel meta narhom, imma jiena naf li ħanġibu pet li titoqgħod miegħu. U qabel dejjem qed għatis kellna. U kellna attus ħalliwha. L-aħħar wieħed li kellna kien Bobby miet blukemja ta' 12.5. U l-fir ta' kienet kerawis. Jien ma narix fer ikollok għandi mmartit fuq il-bejt. U tħalli joqgħod jinbaħ idejha n-nies. Naċċertak li Barbie mhix hemm. Jien ma ħallux għandi. U niftakar meta minħallihom il-ġrani tek. Konna jgħidlu ejja ġibu kell. Le għas-sikkatura, le għax il-fir ta' kera. U konna morna kruża l-birthday tiegħi meta laqgħet 60 kien xi ħaġa speċjali waħda mill-postijiet kienet Barbados. U għattissa, xeba jgħid li, san nixrilek għal-berdi, un bat najd li, san nixrilek għal-berdi, għattijek najdlu għal-berdi, jiskur me jgħid li xle. Naqbdu fuq siq wahda, u konna Barbados, etnik li fil-axija. Għalli mar, għad għal-berdi tijak, san nixrilek għal-berdi. Għattlu kelba. Dak jgħid li kissa għabditni fuq siq wahda, ġranu bħal-parrasta San Paolo. Immux qatt marit kien. Kont naf li l-ħajja kienet tant impenjattiva li kelb jrid l-attenzjoni. U għalhekk semmejniha Barbie biex niftakru. Biex niftakru xi issa high maintenance dog, biex niftakru fejn konna meta tani l-permess. Barbie li ġiet f'Barbados. Issa popolari ħafna Barbie, però huma kopjawna mhux ħana. U din bil-moda tħallija. Għax il-ħin kollu nħitilha. Fil-fatt nara ħafna. U ta' kollox jiena. Għadha ħafna grooming u ħasil. Imma tieħu ħsiba, tħobba, u bla dubju. Barbie tħobbkom lura. U tiċċajtek tħobniex Barbie. Barbie qed ngħidlek anke kien irrabja magħha, jew forsi taqla xi taqtej fuq il-patata x'tkun għandek xi pipi ġewwa jew xi ħaġa hekk. Dak il-ħin tibża minnek titla. Tiġi żewġ minuti wara tiġi tbus. Tista' ma tħobbhomx. Jew ma jtuk li mħabba, jekk inti tħobbhom. Jiena waħda ngħid, jekk ma tħobbx l-annimali għandek kull dritt, għax dan ma tistax titħol. Jew jekk tibża mill-annimali jew inti bniet ma li ma tridx annimali d-dar. Għandek kull dritt, ma noħodix kontra tiegħek. Imma taħqaromx. Wasalna biex nalqu, però jekk ikollna okkażjoni nerġgħu niltaqgħu. Iva, ta' niġi. Tiġi, imma iġi fil-Barbie hawnhekk. All right, mela dak huwa appuntament. Niġi b'saqajja madari. Ħankun pulita. George, Mariella, grazzi tal-ilqajtu l-istedina u koltu l-mistidni tiegħi għal dan l-ewwel programm l-intervista. Nawgurawlek. Grazzi. Nawgurawlek. Saħħa fuq kollox. U grazzi tal-għajnuna li dejjem sibt fik tul il-karriera tiegħi. Grazzi. Minn qalbi dejjem. Grazzi ħafna. U bekk ġejna fit-tmiem l-ewwel programm mis-sensiela l-intervista miegħi Fredrik Żamit fuq l-istazzjon RTK 103. Fakar is-semija tagħna l-appuntament li jmiss ħajkun bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Insellmilkom.